Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi tal-li ġajtu għattu maħna l-lum. Tal-lum ħad kompliment tal-ġemma l-oħra, imma ħanibdew billi nirringrazzjaw l-sponsor. Nirringrazzja lil patrickprince.com, issibulu diversi mugs, t-shirts u affarijiet oħra biex tipprintjaw fuqhom, issibulu printers u affarijiet tal-printers. Kif ukoll nirringrazzja 302 Motors li issibuhom Victory Street, għandhom l-aqwa karozzi u nista' l-ostja u jigwidawkom għall-aqwa karozza li tkun għalikom. Mela, bħal ma rejtkom il-ġimgħa l-oħra, l-esperjenza waslitni fejn jiena bdejt nikkwexxinja ħafna affarijiet. Fosthom ir-realtà. X'inhi dir-realtà? Kif qed taħdem dir-realtà? X'inhuma l-UFOs? Jekk humiex interdimensional. U mbagħad nidħol f'ħafna studju u affarijiet oħra li moħħi ma setax jifhmu għax jien min ix-xjenzat ftit ħafna skola. Imma bin-naqra li naf u ftit li bdejt nipprova nifhem u kif ukoll diversi dokumentari, podcasts u affarijiet oħra bdejt nifhem bil-mod x'jistgħu jkunu daw. Imma sa dan it-tant jien irnexxieli nagħmel kuntatt ma' xi ħadd mis-CIA fejn tani ċertu informazzjoni. Ma tanix kollox, ma tani biċċa żgħira. L-ism hemm xi ħaġa. U daw tant kemm hemm persona li jaħdem mas-CIA li ġeneralment qasbis ikunu jafu xulxin peress li jkunu mifruxin ma' stati u ma' pajjiżi fid-dinja. Is-CIA qiegħda ma' kullum kien. Biex għamilt kuntatt ma' dil-persuna tas-CIA, tru persuna oħra ġifieri da kollox by email u affarijiet oħra jiena minix daqshekk intis u kelli ħabib tiegħi li jifhem fil-computers u dak gwidana biex nixxu laptop u nidħlu fuq id-dark web u tagħna tipo ta' link fejn nistgħu nkellmuh. U morna ġo post, ħadna l-Wi-Fi minn ġo dal-post ġifieri u komunikajna u għamilna xi sija u nofs xi ħaġa dak l-ilma kienet. U kienet vera interessanti u li kien hemm miegħi kien fuqha moħħu wkoll fuq l-informazzjoni li tagħna. Imma kienet biċċa jisa għodda għalija biex inkompli nimraħ fil-kurzità u fl-affarijiet l-oħra li hemm rigwardjaw daw il-UFOs, daw l-oġġetti x'inhuma. Wara dik dħalt iktar in-depth fejn huma jaħsbu li huma interdimensional daw. U hemm minnhom fis-CIA jaħsbu li huma xjaten jew anġli. Issa, jekk huma interdimensional, aħna kull met naraw ix-shadow tagħhom, jiġifieri x-shadow tagħhom, jiġifieri kif qed jipproġettjaw f'dir-realtà. Issa jien f'moħħi somehow qatt nagħmel somom u affarijiet oħra li konkludejt li dan jekk ħajkollna materjal minn dimensjoni oħra mhux ħajamel sens ġod id-dimensjoni, jiġifieri ħajkun qisu pixelated, mhux ħajkun jidher normali, ħajfakkjalek ma' moħħok u moħħok mhux ħajkun jista' jagħmel jew jipproċessa aħjar xi tkun qed tara, allura it will fill in the blanks. Illum il-ġurnata nafu li m'hemm xejn solidu, jiġifieri m'hemm xejn solidu, kollox huwa magħmul minn atomi żgħar li somehow qegħdin maqudin imma tant kemm hemm friction għaddejja bħalissa li daw jagħmlu affarijiet solidi. Minn hemmhekk mbagħad komplejt nespandi fuq reliġjon u affarijiet oħra. Jiena qatt ma kont fan ta' Zakkarija Sitchin għax ovvjament għalhekk qatt smajtuni nsemmi li l-aljeni għamlu t-tempji. Iktar tagħmel sens li huma tawna l-blueprints u we did the dirty work jew aħjar bis-cymatics u affarijiet oħra u psychedelics waslu biex għamlu dawn l-affarijiet. Jiġifieri għamlu kostruzzjonijiet strambi fuq patterns li kienu jesperjenzaw. Apparti minn hekk jekk tidħol ġo tempji ġo l-piramida, ġo tempji hawn Malta, l-acoustics tagħhom joħolqu ċertu vibrations fejn jitfawk ġo awra differenti.
bħalma spjegajtilkom fil-vlogs ta' qabel l-emozzjonijiet u l-enerġija li jipproduċi l-bniedem jista' joħloq din il-field. Imma ejja ma nidħlux ġodika ġiġa diskutejnihom dal-affarijiet. Issa, wara hemmhekk komplejt nieħu ċertu interviews. U id-destin laqqani ma' Keith Ellul. Keith Ellul illum il-ġurnata ta' fuq, imexxi wieħed mill-admins tal-paġna Kuntattu fuq Malta. U l-esperjenza ta' Keith kienet affaxxinanti fejn dan. Ra l-UFO u l-UFO kienet forma ta' sfera bid-duħħan. Jien ħadd interview lil tnejn min-nies. Wieħed Alfred u l-ieħor Glenn. Kienu tnejn interessanti għax dawn kienu qegħdin flimkien. U l-ewwel darba ġifieri li tnejn min-nies kienu qegħdin flimkien u raw UFO. Allura l-esperjenza tistgħu tikkonkludu intom li ġrat vera. Naddu għal l-interviews. Mela Alfred, tgħidli daqsxejn l-istorja kif ġrat? L-istorja ġrat. Sentej ilu konti għad fuq il-bejt, konna insomma m'kontx waħdi. Ġurnata normali hekk bħall-oħrajn ma tistennix. Infatti għamilt żmien sakemm iddeċidejt li nibda ngħidha din l-istorja. Xej, konna qegħdin hemm, kont nagħt nisbaw il-bejt u da, jiena sieħbi u l-kuġinuwi. Mbagħad telat il-mara tonxor, jiena jgħid u poġġejt naqra bil-qiegħda. Nħares il-fuq għax nħobb nħares lejn is-sema u mill-bogħod hekk il-maħċa ħaġa jisa tikkaddejja bajda. Bdejt nara. U ġibdik l-attenzjoni. U bdejt ngħid dik x'inhi. U su ma bdejx nadikas u dejjem toqrob. U mbagħad ġiet letteralment kważi fuqna u aħjat il-kulħadd. Ħarsu għaraw xemm. Daru jiġru hekk u kollha bqajna ċċassati u fid-daqqa u l-ħin kif ippuntajna le sparixxiedek. U kif kienet tidher jiġifieri kienet? Qisu xi ħaġa ovali għax laqas tista' tispjega ruħek hekk, qisek tibda tiċċassa u dan, ma qisha xi ħaġa ovali hekk, daqs karozza, il-kobor tagħha kollox. X'kulur kienet? Kulur qisu ma kellix. Iktar qisha mera kienet. Qisu trasparenti. Mhux essaċ trasparenti, naħseb tista' tieħu l-kuluri li trid. Bekk naħseb ma tantx narawhom aħna. U kellek esperjenza oħra inti? Dik kienet l-ewwel darba f'xi 2009 kont għadni żgħir, imma dik konfermat li kont rajt dikinhar seta' kemm minnux l-istess letteralment sekonda tarhom tidillek hekk b'xum u tisparixxi. Kemm dom taħseb wara din l-istorja? Sallum il-ġurnata il-mara għadha ma tiġ tammet tixrad. Għadha tgħid dik ma kienet xejn, dik ma kienet xejn. Imma bqajna newdnu ma x'kienet, imma x'kienet. Tibqa' fil-programm. Mela, u għadha sallum għax kieku ma ddeċidejtx li niġi fil-programm tiegħek. U ta' 2009 kif kienet bħala? Dik kif qed nitkellmu isni kont ignorant dak iż-żmien. Kull ma rajt dawl qisu fler tela mill-baħar, mill-port u sparixxa wkoll l-istess hekk tela u sparixxiet. U fuq li ma naħa kien jgħid? Qisu fejn nofsek tal-port fejn ikun hemm il-virtu fer qisu hekk dik il-biċċa. Minn hemm qisu dertiela. U kif tala hekk jiġifieri sparixxew mal-ewwel? Qisu glajdja ftit u mbagħad naħseb qisu ddeċidew id-direzzjoni li jridu jmorru u letteralment qisu tintafa l-istess ħaġa li rajt jiena fil-2009. L-strax kombinazzjoni. U mhux waħedna ġifieri, kollega tiegħek li raħu wkoll. Volderi minn dak iż-żmien. Il-kollega ieħor tiegħek raħħa mill-Birgu. U mbagħad ngħidlek minnu l-kollega raħħa mill-Birgu ġifieri tala fuq il-bejt tibejjeb sigaret. Dakinhar stess, 2009.
Isu kien da żmienek li għaw issu. Naħseb hija konna għadna l-bandli il-kuġin. Konna għadna nġerraw fit-tart billej. Konna għadna żgħar nduru naqdu. Assaj. Da żminijiet hekk. Ma nafx eżatt il-perjodu, ma żgur da żminijiet kien. Għax b'tal-dawek, tal-qosra konna u kien għadu sħana. U xin kien taħseb hekk? Fit-tarta ma nafx ħin kien eżatt, imma żgur fit-tarta. Wara żew, wara nofs il-lej. Sew. Għax konna ndumu ħafna barra. Lajna man Tommi. Nidħlu laf xi l-erba ta' filgħodu. Għadna tfalem, niġru l-emmulaw. Mela Delin, tirrakkuntanna daqsxejn x'esperjenzajt? Jiena għandi żewġ esperjenzi fil-verità. Niftakar darba milux kont qed fuq il-bejt ta' sieħbi, konna tinsaqqu l-pjanti għax għandu l-pjanti fuq il-bejt. U f'daqqa waħda jisnu sieħbi għalli għara xem u ndur u nara jissa xi ħaġa bajda, tonda. Titċaqlaq hekk, għamlet jisu 30 seconds hekk, imma kienet tonda perfetta. Trasparenti imma jew? Le, mhux trasparenti. Tonda bajda. Bajda. Astja. U f'daqqa waħda jisu sparixxiet. U matta għadna il-nies u bidi jgħidunna dik borza, imma ma kienx borza, ġifiri, kienet tonda, ġifiri. U kemm kienet kbira? Ma kienx il-bot ħafna, ġifiri, aħna bdejna narawa kienet daqshekk, imma naħseb kieku konna viċin tagħha, naħseb kienet xi tkun xi daqshekk. Ġifiri, din u dit miexja perfettament linja, ma tgħidx li kienet qed tiflowja marriħi jew hekk. Ġifiri, miexjek u f'daqqa waħda ma taraħħiex iktar. Aħna konna tinħarsu dirett leha. U ma baqax tidher. Ma kienet tonda perfettament, ġifiri. Vodri di kienet fil-realtà tagħna fil-lejt. Eżatt, isa daqqaħda isu nġibdet. Interessanti. U smajtu xi ħsejjes jew xi affarijiet oħra? Le xejn, silenzju assolut, ġifieri ma tagħmelx ħsejjes xejn. U kien hemm xi dwal jew hekk jew ġast rajt wabajda. Di totalment matul il-ġurnata ta' ġifieri, mhux matul il-lejl. Imma kienet kien hemm xi tip ta' dawl? Le xejn, dawl tax-xemx normali. Dawl tax-xemx normali. Eżatt, kienu għal xi forsi statej tlieta ta' wara l-ofsenar. U l-esperjenza l-oħra? L-esperjenza l-oħra kont għadni żgħir isu konna morna sal-buskett u ntfajna bil-qiegħda hemmhekk m'hemmx dawl ġifieri stilel tara kemm trid. U ntfajna mal-art. U qed inħarsu li l-istilel u jiena sħabi jifhmu naf l-istilel u bdew jgħidu li dik jisem hekk, dik jisem. U f'daqqa waħda jisem nibda l-ewwel rajt dawl. Qisu stilla, totalment qisu stilla. Mhijiex hekk u għad forsi shooting star jien xejn qatt ma kont rajt shooting star, imma di totalment mhux bħal shooting star tagħmel zigzag hekk. Zigzag terġa' ddur zigzag u tisparixxi. Daqqa waħda tiġi oħra. Imma mhux l-istess post, aktar il-bot, terġa' tagħmel zigzag, terġa' tagħmel. U rajt jisu xi ħamsa wara xulxin hekk, imma totalment taraħħom jisparixxu, ġifieri jagħmlu dik il-5 seconds. Ġifieri kienu l-ewwel tal-istilel. Ma l-istilel kienu, taħsibha stilla inti, imma. Ma kienux mixin lajn dritt bħassa. Le, xejn. Zigzag. Għalhekk rajta stramba jenax jisu taraħħom totalment jisom qed jiskenjaw xi ħaġa bħalma jagħmel l-iskener sejjer. Totalment bħal l-iskener jisom qed jiskenjaw xi ħaġa. U kulur bojot kristall kienu ġifieri id-dawl tagħhom. Naħseb kienu naqalbot mhux ħażin, imma totalment zigzag dew sejrin li qatt ma rajt stilla tagħmel zigzag jew xi ħaġa. Dal-affarijiet ħasbuk ġifieri ħallew impressjoni fuq. Dak iż-żmien kont għadni żgħir u bdejt ngħid imma xi żikkieti. Qed nitkellmu forsi kelli naf kemm kelli. Nitkellmu fit-2010, 2011 xi ħaġa hekk. Ġifieri ara kemm kont żgħir. Jien kull mandi 29, ġifieri. Dawn kienu l-interviews li ħadna. Narakom id-dieħla fejn nkomplu din l-istorja ta' kif spiċċajt hawnhekk nagħmel din il-podcast. Nirringrazzja l-sponsors patrickprince.com u 302 Motors. Grazzi tal-li segwejtuna.